Għexieren ta' Libjani residenti f'pajjiżna jipprotestaw kontra it-tmexxija tal-mexxej Libjan Muammar Gaddafi. F'din il-protesta appellaw biex l-awtoritajiet Libjani ma jibqgħux jolqtlu lill-familjari tagħhom. Il-protesta bdiet tard it-tnejn filgħodu biex għexieren ta' Libjani jinġabru quddiem il-bini tal-Ambaxxata Libjana. Stop killing our families, get out Gaddafi. Democracy in Libya, not dictatorship u 42 years torturing us. Kienu ħut mill-messaġġi fuq il-kartelluni li ġabu magħhom l-irġiel wissu bil-Libjani flimkien mal-bandiera l-antika tal-pajjiż. Dik kollox dik tfassi għalina li freedom. Din li freedom, mhux dik ħabs. Dik ħabs. Familja tiegħi ħajtkella qassa tikol, lesta tista' tikol ma teħħġu mill-bibi disparalhom il-ħin kollu. Mad-dimostranti jingħaqdu wkoll 3 membri tal-istaff tal-Ambaxxata. Id-dimostranti ċaħdu dikjarazzjonijiet ta' iben il-mexxej Libjan Saif Gaddafi li l-Libja tista' taffaċċa gwerra ċivili. Qalu li l-familja Gaddafi qed tipprova tbeżza u tifret lill-poplu Libjan. Inkeċċu l-Gaddafi qegħdin ngħiżu qegħdin ngħinu l-ħutna qegħdin ġewwa اللي نورو maħna ma nistax nidħlu l-Libja kieku nistgħu nidħlu l-Libja morna għajnejhom bis-saħħa tagħna. B'solidarjetà l-Moviment Graffiti pparteċipa f'din il-protesta u kkundanna r-repressjoni tar-reġim immexxi minn Gaddafi. Id-dimostranti ippruvaw ukoll jaħarqu l-bandiera preżenti tal-pajjiż. F'pajjiżna hawn il fuq minn 400 Libjan.